forsi rbaħ. Is-sibt liħor, sibtu tijaj, tajċ kem fraħ. Il-nin nikteb l-istess numru ta' snin kolla. Għad marbaħ, mank biex nishtri għal sitta taħt. Dan il-lottu jgħat jisfuj tal-il-but. Se jibatni xot tal-kollox fit-tebu. Et nittama, et nistenna, difrin kiddem nar ta' sib. Xtela prima, forsi tela dak li ktib. Xtela prima din il-ġimma, skur irbaħt. Sibt wariħor, dejjem ma fallili għad. Fortunat man, ta' kull ġimma nikteb numru differenti. Dan il-lottu hija tiddaqqa lil-but. Ma nafx kif se nġorrom miegħi fit-tebut. Qed nittama li nsib lil min inħallihom fit-testament. Xtala prima żgur li tiegħi xi kuntent. Minu dak li fortunat. U ximħallef, xi tabib, jew avukat. Għandek tajt, aktar ma jkollhom, aktar jerbu. U l-batut, bl-afflus fil-but, ma jirbaħ qatt. Għax ix-xorti ta' kulħadd l-istess. Min it-triq, mill-nar u l-min, tagħtih suċċess. Korba numru, ikteb lottu, għażel wieħed fost l-oħrajn.